L-Oppozizzjoni tinsab sodisfatta għal fatt li l-Parlament aċċetta u vvota favur il-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex tiġi ddikjarata emerġenza tal-klima. Ssostna dan il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara l-vot fil-Parlament. Nixtieq nifraħ iż-żgħażagħ kollha Maltin, l-ambjentalisti, l-NGOs, il-KNZ illi irnexxinna il-lejla anka bis-saħħa tagħhom naddu il-mozzjoni li proponejna l-ħamis li għadda anka wara li l-Gvern laqa l-istedina tagħna anka wara li bqajna sal-aħħar minuti propja biex naslu illi tiġi ddikjarata emerġenza f'dak li hu t-tibdil tal-klima. L-irwol tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ kien strumentali sabiex ikkonvinċa lill-Ministru għall-Ambjent jemenda l-mozzjoni tal-Gvern u jintlaħaq kompromess bejn iż-żewġ naħat. Ninsab gburija immens li ż-żewġ naħat tal-Kamra waqfu jħarsu l-dividi politiċi tagħhom u rnexxilhom isibu kompromess fuq suġġett tant kruċjali għalina żgħażagħ u għall-ġenerazzjonijiet ġejjieni. Nirringrazzja lil kull għaqda li firmat l-appell tagħna biex f'Malta jiġi ddikjarat stat ta' emerġenza fi dan il-klima u nirringrazzja mill-ġdid iż-żewġ naħat tal-Kamra l-Parlament tal-li għamlu din id-dikjarazzjoni. Il-KNZ saħħu li dan kien pass importanti iżda qatt jonqos ħafna xi jsir rigward dan is-suġġett ferm kruċjali għal pajjiżna. Nemmen li huwa pass importantissimu, però ma jistax ikun l-aħħar pass, rridu neċċertaw li dan insaħħuh biktar proposti li biex naraw effett immedjat biex nibdew nelbu l-effetti tat-tibdil tal-klima. B'dan il-vot Malta saret wieħed minn ftit pajjiżi fid-dinja li diġà ddikjaraw emerġenza tal-klima.